Kienet serata kollha kuluri, xalar u divertiment li tat Togħma żgħira ta' dak li ġeneralment naraw fi frar, fix-xhur xitwin. F'Marsascala tellet l-attività tal-Karnival tas-Sajf li rat is-sem ta' qatt ta' żeffina, mużika mill-aqwa, kostumi u karrijiet li daru max-xatt tal-lokalità sakemm waslu fejn kienet qed issir il-qofol tal-attività. X'inżorna l-attività stajna ninnutaw li għalkemm forsi mhux żmienu, xorta waħda spikka l-entużjażmu tad-dilettanti li l-imħabba lejn il-Karnival hija s-sena kollha. Tant li jsabu l-okkażjoni li juru l-aqwa kostumi tagħhom u oħrajn jisebixxu l-kreattività tagħhom permezz tal-karrijiet bħal xi karru ta' Bob Marley u hawn tispikka l-mużika tal-artist fl-isfond li kien għaddej mit-toroq ta' Marsascala. Kif konna hawnhekk tkellimna ma' żgħażagħ li minflok għażlu li jmorru xi barbecue jew għawma biex jifriskaw mis-sħana għalila ta' Awwissu, għażlu li jagħtu s-sem tagħhom għall-Karnival tas-Sajf. Kien ħaġa li tradizzjonali u hekk sabiħa. U inti x'ġarek x'tieħu sem? L-istess u li nerġgħu ninaqdu bħala grupp u terġa' tara l-atmosfera sabiħa u anke li qegħdin Wied il-Għajn minflok il-postijiet kollha l-oħra fix-xitwa sabiħa wkoll. Tippreferi tax-xitwa jew tas-sajf? Nippreferi tax-xitwa fis-sajf ukoll bis-sħana tax-xemx ma tantx ikollok qatgħet tiswen imma bil-briju u s-sabiħ tal-Karnival ikunlu kien fawwet ħafna s-sajf. Kienu bosta li jażlu li l-ħarġa tal-Ħadd tagħhom tkun li jagħtu titwila l-Karnival tas-Sajf Marsascala. L-akbar sodisfazzjon kien għall-residenti u tal-madwar li raw għat-tieni sena konsekuttiva il-Karnival wasal ukoll fil-lokalità tagħhom. Tfisser ħafna għandna nur kbira x'aħna noqogħdu żejtun, nisfnu ma' shake dancers, għandna kostumi sbieħ u nieħdu pjaċir li qegħdin Wied il-Għajn. Ġa pajjiżna m'għandniex il-botu. Mill-konkurrenza li rajna jidher li kull ma jmur il-Karnival tas-Sajf qed ikompli jikber fil-popolarità u qed jiġġenera attività kummerċjali fil-lokalitajiet l-aktar imfittxija fis-sajf kemm it-turisti u kemm il-Maltin.